bejn Miriam Dalli nilqawa fil-programm u Roberta Mezzola. Iżda nibdew mill-ewwel id-dibattitu. Ħanibda bik, Dr. Mezzola. Intom tmorru fl-Unjoni Ewropea. Titkellmu fuq il-korruzzjoni, fuq il-rule of law, u naturalment tgħidulhom affarijiet li mhumiex sbieħ dwar Malta. Mbagħad dan l-aħħar kienu se jagħtu l-artiklu 7 li kieku jkisser diżastru għal dal-pajjiż, u intom speċi mortu jgħidulhom le, sada iskom speċi l-ewwel tmorru tużawhom. Mbagħad kif kien sejtih il-punishment tulu lettu jolux. Meta hemm xi ħaġa mhux posta f'di. Ara Peppi, din tal-artiklu 7 mhux vera. Hija gidba, daqskemm hija gidba lil-Labour u għall-underdog f'din l-elezzjoni. Daqskemm huwa mimli gideb l-spots politiċi tal-Partit Laburista li għadkom kif rajtu li jippruvaw ibabsu bid-diskors biex jippruvaw jiskurjaw punti politiċi. Ħana mela ċara, jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi. Jiena minix lesta li niddefendi lil Konrad Mizzi u l-ħsara li huwa għamel lil Malta. Taf x'in lesta nagħmel Peppi li niddefendi lil kull Malti u kull Maltija, lil kull Awċi u kull Awċija, għaliex jiena verament għandi lil Malta għal-qalbi. Għaliex kif nista, Peppi, ma nitkellimx. Jiena dejjem ħdimt għal Malta, anke qabel ma sirt membru tal-Parlament Ewropew. Ħana tiftit tal-affarijiet li naħdimt fuqhom minn mindu sirt membru tal-Parlament Ewropew. Ħdimna fuq ir-roaming, naqqasna il-kontijiet tal-mobile dal-Parlament Ewropew għamlu u mhux il-Gvern. Ħlilna fuq l-ambjent, il-plastik, samilna kampanja favur l-ambjent, favur is-saħħa tiegħek. Il-fondi Ewropej, ġibna l-flus għall-edukazzjoni u għall-għawdex. In-negozji żgħar ejnihom jiftħu u jikbru. Ennihom ukoll li naħdmu ħafna fuq is-sigurtà. L-aħħar ħaġa jien ħdimt fuq liġi li biha jkollna 10,000 border guard ġdid fil-frontieri esterni u iktar sigurtà u aktar teknoloġija avvanzata. Dawn huwa ftit mill-eżempji li nispera li nkunu nistgħu niddiskutu f'dan il-programm għaliex il-ħidma ma taqafxaw għad baqgħana ħafna x'nagħmlu. Miriam. Intom tikkritikaw lil Roberta u l-oħrajn illi jmorru jitkellmu jgħidu isma' f'Malta ma' affarijiet li mhumiex sejrin tajbin. Imma meta jmorru qed jagħmlu hekk, mhux aħjar qed jagħmlu hekk iktar kredibbli, għax meta jitkellmu qed jgħidulhom isma' m'għandix naqsmu ma' dawk l-affarijiet. Kemm qed nieħu gost li nisma' lil Roberta Mezzola tgħid kemm jinteressa mill-interess tal-Maltin u l-Awċin. L-unika problema ta' Roberta Mezzola u sħaba li jgħidu ħaġa waħda f'Malta u mbagħad imorru fi Brussell u jagħmlu xi ħaġa totalment differenti. U jippermettili, Peppi, nitkellem hawn bil-fatti. U ħanitkellem dwar każ li mhux ġara 5 snin ilu jew sentejn ilu, każ li ġara fis-26 ta' Marzu. Fis-26 ta' Marzu xahar ilu itieħed vot fil-Parlament Ewropew. Vot dwar rapport dwar it-tassazzjoni. Issa kemm smajna li Roberta Mezzola u sħaba jgħidulna li tgħid kemm huma difensuri tas-sistema tat-tassazzjoni f'pajjiżna. Tgħid kemm huma difensuri tal-impjiegi Maltin, tal-Maltin u l-Awċin. Imma mbagħad meta niġu għas-sì u no, meta niġu għall-vot, jivvutaw totalment differenti. Rapport li votajna fis-26 ta' Marzu. Il-memorja nassum li għadha friska. Emenda 18 li votajna għalija fil-Parlament Ewropew titlob li jkun protett id-dritt ta' pajjiż żgħir bħal Malta li jkollu vot daqs pajjiżi kbar f'sistema importanti bħal mit-tassazzjoni. Kif jivvutaw it-tlet MPs tal-Partit Nazzjonalista jivvutaw kontra. Malta jgħidu mod, imorru fi Brussell u jagħmlu mod ieħor. Mhijiex l-unika emenda f'dak ir-rapport, Peppi. Kellna paragrafu ieħor, paragrafu 404 li f'Malta Roberta Mezzola u sħaba jgħidulna li ma jridux lil min jindaħlilna fis-sistema ta' tassazzjoni f'pajjiżna. F'dan il-paragrafu, il-Parlament talab li l-Parlament Ewropew ikollu dritt jgħajjat lill-awtoritajiet Maltin, iġalhom iresqu l-evidenza, iġalhom itellgħu ix-xhieda. Kif jivvutaw il-membri tal-Parlament Ewropew tal-Partit Nazzjonalista, jivvutaw biex dik il-paragrafu iħalluh hemmhekk u jivvutaw kontra li dak il-paragrafu jitneħħa. Dik hija d-differenza. Juru wiċċi mod hawnhekk f'Malta u juru wiċċ totalment differenti fi Brussell. Okay, mela. Roberta? Mela nitkellmu dwar ħanikwota għalek xi ħaġa silna nisma' ħafna kwotazzjonijiet. Fl-interess tiegħu
personali u politiku tal-Partit Laburista u tal-Gvern kif ukoll fl-interess nazzjonali id-deċiżjoni onorabbli malajr kemm jista' jkun tal-Ministru Konrad Mizzi li jirreżenja. Taf min qala din mhux nazzjonalist, sieħbek Alfred Sant. Allura meta Alfred Sant jgħid li għandu jwarrab l-interess nazzjonali Konrad Mizzi qed jiddefendi lil Malta u għax ngħidha jiena qed inkun traditura vera x'hekk tħobbu tajdu għax inti dil kelma ilkom tużawha ħafna tużajtuha kontra Mintoff fin-1997 ma importax. Imma din hija id-doppja faċċa ta' inti li tara meta xi ħadd jipprova jgħidlek għax intkom tagħmlu hekk, timkom tagħmlu hekk, sieħbek stess qal li Konrad Mizzi għandu jirreżenja u meta aħna ngħidu hekk aħna nagħmlu hekk għaliex verament għandna l-qalbna lil Maltin u l-Awċin u mhux lil min qed jagħmel il-ħsara lil Malta hemm il-vera ħsara. Roberta Mezzola m'għandix risposta għal akkuża ċara, fatti ċari miktubin iswed fuq l-abjad. Għaliex tħossa komda wara l-podium tkellimna dwar l-interess tal-ħaddiema Maltin u Awċin u dwar is-sistema ta' tassazzjoni m'għandix risposta. U Peppi, dan mhux każ iżolat, dawn żewġ emendi minn rapport wieħed. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa smajna riżoluzzjoni oħra tal-2017 semmija Alfred Sant. Jiena li nista' naċċerta lin-nies hawnhekk li meta jkun hemm attakk fuq pajjiżna jiġi minn fejn jiġi, se jsibu lili, se jsibu lil sħabi biex aħna naqbżu għal pajjiżna jiġi minn fejn jiġi l-attakk. U ngħid jiġi minn fejn jiġi l-attakk għax jekk hemm persuna li s-sistema ta' tassazzjoni ta' pajjiżna ridet tattakka u ridet tneħħija kosta kollox hija Anna Gomez. Anna Gomez jien u sħabi waqafniela. Aħna waqafniela, intom x'għamiltu? Intom trekkintu magħha għattu tistidnuha għal attivitajiet politiċi u għattu iċċabċpula. Ma dak li sinonimu mal-Ewropa, Dr. Lawrence Gonzi. U turu iċċieħor fi Brussell. Dak ir-ritrat li għandu, Dr. Lawrence Gonzi hemmhekk tibżax. Okay, għadek ma rrispondejx fuq dak li qal Alfred Sant fuq Konrad Mizzi. Għax inti tiktab artikli sħaħ dwar is-sistema ta' tassazzjoni. Konrad Mizzi għandu jirreżenja u lek tiddefendih. Meta minn għalik ħadd ma jaf kif ser tivvota. Tivvota mod ieħor. L-istess kif kienu, Peppi, spalla ma spalla, ma Sven Giegold. Il-persuna... Minu Sven Giegold, minu? Għanajdilom minu Sven Giegold. Il-persuna li jintom ġbajtu timlu. Fil-Maltin il-persuna li rrit jeddet biex jalaq l-HSBC u jeddet l-impik ta' 1400 persuna l-Maltin tippruvaw tgħidulhom li qed tiddistakkaw ruħkom minnu. Fi Brussell tmorru tikbu ir-riżoluzzjonijiet miegħu biex iva tiskattaw artiklu 7. Dak li intom ma jistgħux jafdawkom. Gidba. Għaliex gidba, għaliex gidba. Għax gidba, mhux vera. Sibli post jew kull verżjoni ta' kull riżoluzzjoni li nkitbet fejn referenza għall-artiklu 7. M'hemm xejn, m'hemmx. Sven Giegold mhuwiex mill-partit tagħna. Tibżax iffissati. Anna Gomez mill-partit tagħkom għax idea. U żgur waqafniela dik id-differenza bejnietna u bejnietkom. Vera nixxilkom lil min jipprova jagħmel ieħor lil-pajjiżna. Intom le, intom titreknu magħhom. U Roberta Mezzola bir-rispett kollu, Peppi, qed terġa' tikdeb dwar ir-riżoluzzjoni li trid tiskatta artiklu 7. Id-draft inizjali kien jitlob li intu kont involuta fih li jitħaddam ir-rule of law framework kontra pajjiżna. X'ifisser? Teddu l-fondi, teddu id-dritt tal-vot ta' Malta fil-Kunsill fuq issues importanti bħal tassazzjoni, dik li inti tajt li tgħid kemm tiddefendija. U dik hija differenza, mhux ta' b'xejn Sven Giegold ma rridx jemmen lil widnieh meta ddistakkaw ruhom meta qal li għandu jiġi skattat artiklu 7. Naħseb aħjar tiddistakka ruħek. U Brussell tagħmlu mod ieħor. Naħseb aħjar tiddistakka ruħek minn Franz Timmermans għax dak huwa eżatt li jrid u dak huwa mill-grupp tiegħek u mhux mill-grupp tal-ħodor. Sven Giegold mhuwiex mill-grupp tiegħi. Sven Giegold mhuwiex mill-grupp tiegħi. It-track record tiegħi huwa il-voti tiegħi. Il-track record tiegħek huma il-voti tiegħek. F'kull okkażjoni, f'okkażjoni iktar minn waħda fejn int kellek teddida fuq id-dritt li aħna jkollna vuċi b'saħħitha daqs pajjiżi kbar dwar it-tassazzjoni, inti vvutajt biex neħħilna dik il-vuċi.
Is-soċjalisti jridu jidaħlu, it-tassazzjoni jindaħlu fiha, ġifieri din hija Aħna għal ma darbohra, nibżawx, aħna gidba għandna wara Gomez gidba ma u jimpurtax, Għafniela, għandna tabaqtu ħafna titreknu magħha. Imma waqaftulux Dik il-Franz Timmermans id-differenza. ħasra, għax Dik id-differenza. kelkom toqgħodu tabtulu fuq raskom. Ok, mela. Tant tabtabnilu fuq rasu li aħna votajna dejjem ħawa, skont daqskem l-interessi ħawa ta' fuq fejn sar il-meeting Kastilja jew barra. mill-impjegi tal-ħaddiema Maltin u Qed ħawat Mirjam. Naħseb Kif inti għamilt fuq tħawwa ta' xina Kastilja. ġejtaw bil-fatti. U għadni qed nistennik li l-ek Anka jiena, bil-fatti tibżax. fuq it-tassazzjoni. Tibżax, Ok, tibżax. Naħseb titkompli il-poplu tirrispondi jikkonkludi jew minn naqblu? Il-grupp tiegħi u l-Partit Nazzjonalista huwa ċarissimu fuq it-taxxa, soċjalisti mhumiex. Issa jekk il-Partit Laburista jrid jibda jiddistakka ruħu mill-kandidat tal-Presidenza tal-Unjoni Ewropea, Franz Timmermans li kien hawn il-ġimgħa l-oħra u tant ftaħru bih, allura jagħmlu huma. Mhux se nagħmel ġlieda dejjem, jien nafx nista' nagħmel fil-Parlament Ewropew fuq it-taxxa. U dak huwa track record tiegħi. Mela, Roberta. Jekk ma jipportax, kulħadd jaf Roberta Mezzola ser tagħmel fuq it-tassazzjoni għax meta ġejna si u no ivvutat biex neħħilna il-vot u dritt tal-vot daqs il-pajjiżi l-oħra u rrid tagħti saħħa ikbar lil pajjiżi ikbar. Mela Mary dan il-vot. Iswed fuq l-abjad. Għaliex di dejjem tajjed bil-gideb imma mbagħad meta turja l-fatti. Orrajt ma nistax nifhem gidba ta' vot li ħadd int u sħabek it-tlieta l-intom għal darba il-Malta mhux intom. Mela. Roberta. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista u tal-Oppożizzjoni inkwetat jidher li inkwetat ħafna bin-nies mhux Maltin bil-ħafna nies mhux Maltin illi qed jaħdmu f'Malta. Issa jidher ċari li minħabba li hawn ħafna xogħol għandna bżonn il-ħaddiema m'hemmx dubju, ġifieri huwa kkalkulat li jekk ix-xogħol jibqa' għaddej kif inhu, l-ekonomija tibqa' għaddej kif inhu, se jibda jkollna bżonn 7,000 persuna mhux Maltija fis-sena. X'se nagħmlu ġifieri għax jew ngħidulhom il-kumpaniji ma jiġux. Jew kellna ngħidulhom irridu jaħdmu daw in-nies. L-ewwel nett, il-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra il-barranin. Konna aħna li daħħalna lil Malta fl-Unjoni Ewropea serba tim oħra jibdew jgħidulna li daħluna u ma xek jipprovaw jagħmlu jerġgħu jikbu l-istorja, imma ma jimpurtax. Konna aħna li daħħalna lil pajjiżna fl-Unjoni Ewropea u ġibna rekord ta' investiment minn barra. Jiena indur l-industrial estate u nżur il-kumpaniji barranin li jħadmu eluf u eluf ta' żgħażagħ Maltin u Għawċin. X'għamilna f'dawk tista' tmur Bulebbel il-Marsa Taġbiex ħall-Qormi u jiena ngħidilhom grazzi u ser nirsistu biex nibqgħu nġibu investiment għal Malta għaliex fl-istess ħin li aħna żidna l-investiment u ġibna dawn ix-xogħol kif tħallna fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin aħna ftaħna l-Emskast, zidna l-korsijiet tal-Junior College u aħna dak li rridu nagħmlu f'dan ir-rigward u nispera li kollna argument matur f'dan ir-rigward jiena nixtieq li aħna naqblu li għedin kontra, li aħna kontra l-isfruttament tal-ħaddiema. Anke intom suppost kontra, x'intkom suppost il-partit tal-ħaddiema, insomma, hekk kontu. Aħna kontra il-cheap labor, aħna kontra l-importazzjoni mill-gvern ta' cheap labor, għax minn dak ibati kulħadd. Allura aħna Peppi x'qed ngħidu? Aħna nixtiequ pagi tajbin għal-ħaddiema kollha b'kull ħila, mhux kif irid il-Prim Ministru għax kull xogħol għalina u dinjetuż aħna rridu l-aħjar għall-ħaddiema tagħna, għas-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema. Issa jekk il-gvern qed jimporta il-ħaddiema pagi baxxi, qed jaqbad il-problema jpoġġiha f'ħoġar ħaddieħor u aħna x'inhu ma dawn il-problemi? Għandek żgħażagħ li la jistgħu jikru u laqqas jistgħu jixtru post u għal dawk verament ma jistgħux iġemmaw Mirjam mhux il-Prim Ministru, aħna qed niltaqgħu ma' koppji żgħażagħ li ma jistgħux ilaħqu biex jixtru id-dar tagħhom. U iktar konsegwenzi, it-traffiku kullimkien naħseb bħali Mirjam tinqabad fit-traffiku kuljum daħna waħda huma kienu jgħidu jitkellmu dwar il-fabrika tal-kanċer f'kull triq, f'kull raħal. Għalhekk aħna qed nitkellmu għax aħna ma rridux gvern bla pjan, aħna nixtiequ pjan fejn nistgħu niddiskutu dan is-suġġett mod matur. Ok, mela, Mirjam. Tidħol Roberta Mezzola skomda titkellem dwar dak li għajt il-kap ta' Hadrien Delija. Għax daħat wara ħadd dejjem bir-retorika kontra l-barranin li jekk jogħġbok jidħlu hawn legalment. U jiena ma nafx kif Roberta Mezzola ma tistħix
tisma' lil-kap tagħha Adrian Delija jitkellem b'dak il-mod. U tiġi tgħidilna hawnhekk bir-rispett kollu oqgħod naqra bil-qiegħda miegħu u spjegalu dawn l-affarijiet li għadek kifet. Għax inta tgħid ħaġa u Adrian Delija ħadd wara ħadd ibbeżza bil-babaw u ibbeżza bil-babaw. Kennies nagħtuhom id-dinjità ta' Dik id-differenza. Importanti nagħmel dik mistoqsija, mela. Mirjam. Mela, qed ngħidu illi għandna bżonn in-nies biex jaħdmu għal Malta. Mela, tidħol dajsa u nħalluha hemm fil-baħar, noqogħdu naraw se nagħmlu, eċetera, eċetera. Meta aħna għandna bżonn daqshekk nies? Għaliex ma naqbdux il dawn l-immigranti u nimpjegawhom? Ukoll, dak l-istess nies, daw ġol dajsa, kieku ikollhom ftit flus, mhux ftit insod ikollhom mhux ħażin. Jistgħu jixxu passaport u mbagħad jistgħu jiġu bir-razza, ma jidhirlekx li mhux sewwa, jiġifieri insalvawhom bil-flus daw. Peppi naħseb qed tħallat l-affarijiet għaliex din huwa punt sensittiv ħafna u bir-rispett kollu is-sigurtà ta' pajjiżna hija priorità. Il-pożizzjoni tagħna fuq l-immigrazzjoni dejjem kienet ċara. Kenna għall-ewwel darba fl-Unjoni Ewropea Prim Ministru tal-iżgħar pajjiż tal-Unjoni Ewropea li meta kellu qudiemu dajjes ta' migranti għamel ir-rilokazzjoni għall-ewwel darba qatt ma saret fl-Unjoni Ewropea. Qatt ma saret għaliex jiena l-ewwel waħda qed naħdem fuq li u ma ġġiex. Qatt ma saret. Aħna ċari, il-Partit Nazzjonalista lin nies tiegħu xejdilhom. Adrian Delija jgħid lin-nies li Malta trid issir ċentru ta' salvataġġ. Ġifieri kull dajsa li tiġi tidħol u mbagħad naraw x'nagħmlu biha. Aħna differenti, aħna ngħidu li n-nies li jiġu nkunu ċerti li meta jaslu hawnhekk b'mod illegali u ġifieri jkunu immigranti irregolari iridu ikunu rilokati jew nkunu nafu se jsir bihom. Ma jistax ikun li dan il-pajjiż li żar pajjiż tal-Unjoni Ewropea isir ċentru ta' salvataġġ, jiġifieri kulħadd jiġi hawnhekk u mbagħad naraw x'nagħmlu kif irid il-Partit Nazzjonalista u Adrian Delija. Li minnaħa jgħidilna Malta ċentru ta' salvataġġ, minnaħa l-oħra kull nhar ta' ħadd tibda tisimgħu ibeżza b'kull barrani li jkun hawn f'pajjiżna anke legalment. Okay, Għall-inqas aħna il-ħaddiema tal-id onesti għalina mhumiex xi ħaġa li għandna nistmerruhom għaliex li kieku tisma' lil Joseph Muscat jekk inti kien nies inti ma jistħoqlok xogħol u risposta Gidba oħra kellna Prim Ministru. Jekk inti ħaddim tal-id, jekk inti ħaddim tal-id għal-Prim Ministru Joseph Muscat, m'intix importanti imbasta qalbu mal-ħaddim. Ma tista' tara, kellu opportunità perfetta għal-Prim Ministru Joseph Muscat li meta kellna l-Presidenza ta' Malta tal-Unjoni Ewropea kien jaqbad ix-xogħol li tant tagħmlu dawk li jaħdmu maċ-ċivil, alright? Il-Maltin li ħadmu fuq kull aspett, fuq kull fajl ta' solidarjetà tal-ażil fejn l-isfida ta' Malta l-immigrazzjoni kienet tista' tkun imqasma ma' kull pajjiż ma x'għamel il-Prim Ministru waqt il-Presidenza tagħna. Għajja elezzjoni għax miskin tagħtu fernezija. Ħela xahar li seta' jagħmel Mela, ħalli nirregolaw ruħna. Mela, qegħdin bażikament Roberta, Mezzola mhijiex qed tgħid il-verità jekk ma jimpurtax u ħanejdlek għala. Il-Prim Ministru ikkjarifika il-pożizzjoni tiegħu dwar dak il-kumment. U jiena naħseb li kull nanna tixtieq li t-tfal tagħha n-neputijiet tagħha ikollhom l-aħjar karriera f'pajjiżhom. Qatt smajtu lil Adrian Delija jiskuża ruħu għad-diskors li għamel kontra l-barranin f'pajjiżna. Jiena qatt ma smajtu jiskuża ruħu, qatt ma smajtu jikkjarifika dak huwa l-Partit Nazzjonalista għalik. Mbagħad jgħidu li aħna negattivi. Mbagħad jgħidu li aħna negattivi. Ifhimni jaraw il-kampanja tagħkom jikkonkludu li negattivi. Mela, ħansaqsi mistoqsija u se nibdew nikkonkludu dan id-dibattitu. Aħna wara l-elezzjoni li jmiss se jkun hemm 6 deputati fost 751 deputat. Ftit jiġifieri hemm 750, ġifieri il-Ġermanja għandha 96 pereżempju. Taħseb li kontu u tistgħu tkunu effettiva iżdewx minn it-tnejn ministri hawn qudiemi? Ta' żgur li maħniex makku u żgur li fil-Parlament Ewropew ma saħħannix is-siġġu. Naħseb daw li kienu jgħidulna li konna nkunu żgħar wisq u li marru jiċċelebraw il-partnership naħseb għarfu kemm tista'
tkun effettiv fil-Parlament Ewropew. U nitkellmu fuq ħafna affarijiet, fuq is-saħħa, fuq l-edukazzjoni, fuq is-sigurtà tat-tfal fejn ħdimna flimkien għal protezzjoni legali għat-tfal mill-abbuż fuq l-internet, fuq l-ambjent, fuq l-SMEs, fuq il-ħarsin tal-frontieri. Aħna ġibna pereżempju f'Malta konferenzi ta' eluf ta' persuni li jisetgħu jiddiskutu affarijiet ta' natura importanti għal Malta, jġibu l-flus u jħallu l-flusaw. Imma naf li id-dejjaqhom, imma rrid nitkellem fuqha, fuq ir-rule of law. Nixtieq nagħmel punt fi wieħed fuq ta' rule of law. Jiena inti għat li intihom 19 xahar ilu f'Malta f'pajjiżna inqatlet Issa inti, Mirjam, ħansaqsi lilek. Għajdli jekk intix lesta li tħares lejn għajnejn Matthew, Andrew u Paul, Karwana Galizja, u tajdom li jiena bidi fuq qalbi għamilt dak kollu biex niżgura li l-imħuħ wara l-assassinju ta' ta' ġurnalista, għamilna kollox. Għajd li jek tistax ta' melek, kumbat nitkellmu dwar il-rule of law minn verament qed jagħmel ħsara lil Malta. Mela. Jekk tittu intervent żgħir, fadallek minuta, jekk tit intervent żgħir, minuta u tagħlaq. Tittin rispondi. Makku maħniex, ċuċ Malti laqqas. Kif siħbet, ipprova jgħid fuq il-Maltin, ċuċ Malti aħna maħniex. Ok? Mela, Roberta. Le, jekk ma Roberta, fadallek minuta biex tikkonkludi. Ara, 15 senilu laqas stajt nitkellem dwar il-pay gap irridu nagħmlu iżjed bej fuq il-għawdex u l-fatt li huwa is-saħħa hemmhekk huwa tal-aħħar grad imma ma jimpurtax. Mela, 15 senilu aħna għazilna u għamilna għazla li nidħlu fl-Unjoni Ewropea. Kien hemm min ipprova jwaqqafna, inkluż Mirjam Dalli. Maħna kellna viżjoni, ħdimna l-valuri, għal-prinċipji, għal-kooperazzjoni u naħseb li għandna għal xiex inkunu gburin. Hemm bżonn li naħdmu iżjed, hemm bżonn li nagħmlu iżjed dwar l-ambjent, hemm bżonn li nagħmlu iżjed biex nattiraw ix-xogħol, hemm bżonn li nkomplu naħdmu flimkien. Hemm ħafna xogħol xisir u hemm ħafna xogħol li rridu nagħmlu. Għaliex jiena Peppi meta ġejt hawnhekk 5 snin ilu kont wett li ser inkunaw għal kull Malti, kull Maltija, kull Awċi u kull Walċija. Dik il-weda żammejta u qed nerġa' inġeddida illum. Għaliex taf xiex jiena il-prinċipju tiegħi taf x'inhu li naħdmu flimkien għal pajjiżna għaliex jiena taf ix nemmen li sewwa jirbaħ żgur. Grazzi ħafna Roberta, ikkonkludi. Id-diskors sabiħ ħafna, imma kif u rejt il-lejla, Roberta Metsola u sħaba hawnhekk jgħidu mod, imorru fil-Parlament Ewropew jagħmlu totalment differenti. Mhux bħala Alfred Santa. Jagħmlu bħala Alfred Santa. U dik hija realtà. Mhux bħala Alfred Santa. Ma joġobkomx u tibbujaw kemm tridu. Imma l-fatti hemmhekk qegħdin iswed fuq l-abjad. U bħala da ġimgħa se jibdew imorru jitfgħu il-vot tagħhom l-ewwel nies. Il-kumplament tan-nies jitfgħu il-vot tagħhom fil-25 ta' Mejju. U b'dak li urejna l-lejla, urejna bl-aktar moċċar kemm huwa importanti li nażlu rappreżentanti fil-Parlament Ewropew li dak li jgħidu Malta jagħmluh fi Brussell. Magħna tafu fejn intom għax aħna dak li ngħidulkom hawnhekk nagħmluh fil-Parlament Ewropew. U aħna li rridu nagħmlu fil-ġimgħat wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huwa li nieħdu lil pajjiżna fil-livell li jmiss. Irridu nieħdu lil pajjiżna fil-livell li jmiss foqsma differenti. Irridu nieħdu lil pajjiżna fil-livell li jmiss foqsma differenti. Għaliex in-nies jafu li jekk kien hemm sfida tal-pensjonijiet. Aħna l-isfida tal-pensjonijiet indirizzajnija u żidna il-pensjonijiet. Jekk hemm sfida tal-housing, aħna investejna 110 miljun euro fil-housing għal 107 Madrid Post. U nirreġistraw dik hija differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Mal-Partit Laburista, mal-Moviment Laburista taf li aħna verament se nħarsu l-interessi tal-Maltin u l-Awċin għax aħna mhux bil-paroli, aħna bil-fatti Malta f'qalbna. Grazzi ħafna Mirjam Dalli u Roberta Metsola. Aħna se nkunu minn hawn tidħol magħkom fejn se jkollna lil-Dr. Alfred Santo lil David Kaza. Grazie.